Mill-ħadd se jingħata bidu għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħelsien, avveniment storiku meta l-Ingliżi ħallew lil Malta darba dejjem fil-31 ta' Marzu tal-1979. Dawn l-attivitajiet se jibdew il-ħadd tal-ħabta tal-10 ta' filgħodu b'attività politika li se ssir ħdejn il-monument ta' Bush u Gorbachev b'Irżebbuġa. Post b'sinifikat storiku hekk kif Diċembru tal-1989 ġiet fit-tmiema l-Gwerra Bierda blaqa bejn Bush u Gorbachev. One News dar l-aħħar preparamenti u tkellem mal-kap eżekuttiv laburista Leonid McKay fejn ta' spjega ċara ta' xwieħed għandu jistenna f'din l-attività politika. Il-kisba ta' Jum il-Ħelsien hija bħal fjamma li tibqa' mixawla għal dejjem. Però naraw iktar ir-relevanza u l-importanza tagħha propju f'mumenti bħal ma għandna bħalissa għaddejja minnhom id-dinja fuq livell internazzjonali. U allura l-Partit Laburista ma setax ma jiftaħx l-attivitajiet, il-kalendarju ta' Jum il-Ħelsien minn hawnhekk minn ġewwa b'Irżebbuġa propju fil-post fejn qed turi u tikkommemora tmiem tal-Gwerra Bierda fejn kellek mexxejja kbar li ġew propju Malta. L-attività tal-Partit Laburista se tibda fl-10 ta' filgħodu b'diskussjoni li se titmexxa minn Jackie Merċieqa fejn se titratta l-prinċipji tan-newtralità u r-relevanza tal-ħelsien fil-kuntest tal-lum. Għada ħajkonna attività differenti minn dik li jkollna s-soltu bħal attivitajiet tal-ħadd fejn ħanibdew b'diskussjoni flimkien ma' Dr. Alex Russaliba u Dr. Ian Borch, Deputy Leaders tal-Partit Laburista, qabel propju id-diskors tant mistenni tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela. L-idea hija li nibdew il-Jum il-Ħelsien b'numru ta' attivitajiet li ħajoħodna minn B'Irżebbuġa għal Birgu nhar it-tnejn 30 ta' Marzu ġewwa il-Birgu fejn il-monument tal-Ħelsien innifsu.